L-esperienza mill-isbaħ. L-udjenza kienet verament very appreciative u vera ħadna gost. Il-minuta tibda issa, Cliff Zammit Stevens, kantant operistiku. Cliff, kif bdejt inti tibni l-karriera tiegħek fil-mużika? Naħseb kelli xi 13 sena meta bdejt singing lessons tiegħi ma' Ġilien Zammit u Malta. U mbagħad minn hemm ovvjament dejjem bdejt nħossem ġo ċertu produzzjonijiet, spiċċajt barra minn Malta, mort nistudja, Royal College of Music, Londra, u minn hemm bdiet il-karriera tiegħi. U il-proġett li mistijak, Cliff, fej ħanerġaw narawk? Fis-27 ta' Ġunju, kull sena ovvjament nagħmlu l-Opera in the Capital ġewwa Pjazza San George il-Belt. Dan huwa sitt edizzjoni. In-nies tiġi beħġarhom, ovvjament dejjem esperjenza mill-isbaħ mal-Malta Philharmonic Orchestra. U din is-sena barra jien u għalin, mit-tenuri li dejjem inkunu hemmhekk, għandi lil Marvik Monreal li hija mezza sopran ta' fama internazzjonali, ħabiba tiegħi kbira, ġifieri vera ċitat li fl-aħħar ħanerġgħu naqsmu esperjenza bħal din u nkantaw flimkien fuq il-palk.